Sam! Sam! Entrat il-bezzun, jaqaw! Ej! Mux Sam ħadulek il-bezzun. Lea. Jien ħadulek. Entrattu. Jien ħadulek. Taf li qatt namlu jien dak. Qatt naqsmu min-nofs, indelku bil-butir, nitfalu il-ġobhom pulit. Baġġejt intu ħadtu. Ekku, ħadulek. Issa sa tagħmel? Nistennik tapologizza. Tapologizza? Tapologizza jekk ħadulek d'apposta. Terġa' ġifri mhux sibtu hawn kombinazzjoni. Le jiena. Rajtek taqsam il-bezzun, rajtek intilku il-butir, rajtek titfulu dal-ġobon li nobbu aħna jiena int. Kelli l-ġuħ. U kultulek. Arend vera ma tistħix ta. Għalfej, għamilt li jek. Laqas li ma konċ xuk. Toħod li l-bezzun apposta, għax għamiltu. Jien indunajt ta. Kemmilek li mort l-Amerika, isu wek. Jien għalat. Jien xsibt li bil-kobol lem, bil-xemx tal-Amerika, l-Università. Il-lekċerja, il-partis, minn jaf kemm mort partis. Jien ħsibt li ħadd infetaħ iktar. Bista tieħu kafe u whisky x'kien trid. Issa aħna jasra nafu li inti l-iktar wieħed li mxejt il-quddiem mort l-Amerika u hekk. U meta tiġi dejjem nippruvaw nitgħallmu xi ħaġa minn għandek, dejjem da. Aħna vera forsi rridu nqalgħu l-istonk u l-fwiet l-intern kollox biex nqalgħu lira, imma għalmen u għadna maqudin. U inti għaddek wieħed minna. Tantu hekk li ġieli noħorġu fil-bitħa. Nikun lejl sabiħ inħarsu lejn il-kwiekeb, nagħmlu bera kafe, whisky u sigaret, noqogħdu nħarsu lejl sabiħ. Nħallu siġġu vojt. Apposta ta' parsi jemminti. Għax nirrispettaw kull ħobbuk. Allura, meta tiġi, nipretendu daqsxejn. Daqsxejn rispettu. Daqsxejn rida tajba, daqsxejn ġenerosità. Daqsxejn imħabba. Imma tajtunna dan kollu. Tajtulkom. Bravo.